Il-kumpanija Maltco Lotteries ippreżenta donazzjoni sabiħa ta' 50,000 euro lill-Fondazzjoni Responsibly bħala parti mill-kampanja tagħha għal Responsably għas-sena 2021. Din id-donazzjoni ssir ta' kull sena mill-Maltaco iżda f'dawn l-aħħar sentejn minħabba restrizzjonijiet tal-COVID-19 il-preżentazzjoni ta' ċekkijiet waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ma setgħux isiru. Kien għalhekk li l-kumpanija Maltaco Lotteries għaddit din id-donazzjoni lill-Fondazzjoni fil-bidu ta' dan ix-xahar permezz ta' bank transfer. Il-Fondazzjoni Responsibly saħqet li din il-kontribuzzjoni ser tintuża biex tippromuovi b'mod attiv u tpoġġi fil-prattika prinċipji tal-logħob responsabbli fil-waqt li se tkun qed tipproteġi lil dawk li huma l-iktar vulnerabbli. Il-Fondazzjoni qalet li l-kumpanija Maltaco Lotteries tagħtu kollha appoġġ tagħha lil din il-fondazzjoni bil-pjan ta' kontingenza li ġie mħejji matul il-kriżi tal-COVID-19 li laqtet ukoll lil dan is-settur. Il-kap eżekuttiv ta' Maltaco Lotteries senna li hija l-missjoni tal-kumpanija li toffri esperjenza unika tal-logħob vast iddiżinjat speċifikament fuq prinċipji tal-logħob responsabbli u li operaw f'ambjent sigur u fih dan ir-regolamenti kontra l-ħasil ta' flus.